Ix-xogħlijiet f'Kennedy Grove biex tinbidel is-sistema ta' drenaġġ tlestew qabel il-ħin. Dawn ix-xogħlijiet saru bħala parti mill-proġett ta' Triq il-Kosta u minħabba fihom din il-parti ta' triq kienet se tingħalaq kompletament għat-traffiku għal perjodu ta' ġimgħa. Iżda peress li x-xogħlijiet tlestew qabel mistenni, it-triq reġgħet infetħet għat-traffiku. Ix-xogħol kien jinvolvi tħaffir ta' trinka biex jgħaddu mejnijiet kbar ta' drenaġġ fond ta' kważi 2 metri l-isfel mill-wiċċ tat-triq. Biex il-mejnijiet setgħu jingħaqdu mal-bqija tas-sistema u allura jaqsmu iż-żewġ karreġġjati kien hemm il-ħtieġa li triq tingħalaq kompletament. Il-Ministeru tat Trasport u l-Infrastruttura qal li l-ħaddiema tal-kuntratturi imqabdin minn Transport Malta baqgħu għaddejjin bix-xogħol matul il-lejl sabiex ilestu kemm jista' jkun malajr ħalli jitnaqqas l-inkonvenjent lill-pubbliku. Intant l-aħħar partijiet mill-karreġġjati li kienu qed jiġu ffurmati matul dawn l-aħħar xhur tlestew sal-ewwel saf ta' asfalt u bdew jintużaw biex jgħaddi it-traffiku minnhom. Il-Ministeru qal ukoll li fin-naħa ta' ħdejn is-Salini li hija l-aktar parti dejqa tal-proġett kollu, it-twessih ta' triq qed isir bi proċess aktar kawt. Dan minħabba sejba ta' diversi ftalijiet arkeoloġiċi li qed jiġu sorveljati regolarment mis-Sovrintendenza Patrimonju Kulturali. Għaldastant ta' 3 xhur li ġejjin, it-traffiku li ġej minn Pembroke għal San Pawl il-Baħar xorta jrid jibqa' jgħaddi min-naħa tal-Matab u jgħaddi mit-tela tal-Lawommu.